Bih festa publika, residenti fitriq baskal boħġar fil-mosta għamu għal-xena xejn pjaċevoli. Għattus imdender rasul l-isfel, fuq bi pantik ta' ġardina. il pulizija ġiet informata bil sejba l-ħabta ta' s-seba, wal-daqstant għettimxie fuq il-tezi li l-għattus id dendel mal-bib matul l-lejl. L-istess kif ġara fitlet kazi l oħra għal l-annimali il koll instabu għal-ħabta tas s-seba ta' fil-odu kif jider f'dan il-filmata amatorjali il-pulizija fl-imkien ma l-esperti forensiċi waslu fuq il-post fejn ħadu ritratti tal-qattus u fiċċew għal xi traċċi. Kollox beda fis-16 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet, meta dakinhar kien istab ġeru imsalla prasu l-isfel ma' salib il-kbira. Xar wara, eżattament fis-16 ta' Novembru, instab ġeru iħor, Din id-darba imdendel ma' xadba tal-oratorju tal-qalb ta' Ġesu xarajn wara il-vitma kellu jkun għattus. għal il-kas kien il-rapportat fi 17 ta' jannar xeda li kienu tkelmu ma dan l-istazzjon għalu li xaktar xli l-għattus id-dendel tard bil-lejl fil-jum ta' qabel. Blaħar kas is-eftit in wara. Sissa xatta du matressa il-qorti. Brabta ma dawn il-kazijiet. Tonio fenek it-trakkijiet bid-drajt laġ edin joħorġu mill-impjanta t-sfija ta' dranaċ ta' barkat fil-jim tal-ġemma s-sebt u l-ħatt. Brisposta għal-mistoqsija parlamentari ta' deputat laburista Stefan Bontempo, Tonjo fenek għal li l-ġemma u s-sebt joħorġu madwar seba trakkijiet bis-laġ kull-jum u l-ħatt qed isiru madwar tlet vjagġi fil parlamentu Tonio ki prezenta il-rotta li għetjaddu minna trakkiet li tikkonferma konferma li dawn għetjaddu u koll minn żoni residenziali bin u karotzi privati għaddejn. F-deċembru li għadda meta għal news kien zvel għal-kas segwina il-rotta ta dawn it trakkiet fejn mux bizder likwidu i mit min iżda u koll i-trakkiet lan għazbis kienu stigilati. Fl-aġġornament ta' tlieta kol ukoll il-Wieb Parlamentari Laburista ġew Mizzi li qal li ma jistax jifhem kif dan kollu qiegħed jitħalla ikompli għaddej. Fejn huma l-awtoritajiet? Ma jistax jgħidu li ma jafux dawn x'kuħat qed jikkomplenja nazzjonalisti Laburisti. Kulħadd qed jikkomplenja. Imma ħalla jbierek dal pajjiż biċċajna illi tista' tikser kemm trid il-liġijiet, ipasta mpallaw fl-interess tas-saħħa tax-ċittadin u ma tinsibu li hemm dal periklu kollu. U mhux ibbli għattu għall-awtoritajiet ngħid. Ġew mizzi qal li apparti dan hemm ukoll mistoqsijiet dwar it-trakkijiet infushom bitrak minnhom lanqas biss kellu liċenzja fejn anke ajjem dubji dwar kif jista' jkun li dawn it-trakkijiet għaddew mit-test tal-VRT. Id-dried sludge fil-maġġor parti tiegħu jikkonsisti minn materja organika komposta minn dawk li jistgħu jissejħu bħala iċ ta' mikrobi li jkunu ġew użati biex l-ilma tad-drenaġġ naddaf. Madana kollu possibilita kbira i li drajt slaċi kun fiħu kol metalli jew ħjar heavy metals bħat ċomp u għaffari oħra li jintefaw fil dranaċ kif jispiega l-espert fil-kimika l-professur Alfred Vella. Fl-ilma, ikunem kważi, jinnajt kważi ċert, il għaliex diffiċli jinti kontrolla xietfaw il-nis fi dranaċi. ikunem ċerti materjali, principarjament metalli li huma ta' konserna unek. Uma dawn il-heavy metals li jinstawu fi dried sludge u l-maġġor parti tagħhom jorriġinaw mill-industrija li jitfaw tħassib fuq kemm id dry sludge jista' jkun tossiku. Dawn il-metalli huma minnhom fisom tossiċi. F'dan is-sens li il-sludge jistajt jis bħala materjal tossiku mhux għaliex fih ħafna minn dawn il-metalli għax probabbilment fih inqas 1%. Min l il-heavy metals jinstabu f'percentaġġ zaħir fid-dried sludge, dan xorta joħloq tħassib kif jispiega Alfred Vella. Skart u x'inhu għandu ikun mitqies bħala li potenzjalment fihem elementi oġġezzjonabbli. U allura għandek proteġi u tura li qed tipproteġi l soċjetà meta jaddu minn min, min, min triqat dawn il-materjali. Il-kans tal-ġar ta' Dried Sludge mill impjant ta' tisfija ta' drenaċ f'ta' barkat f'trakkiet mhux is-sigillati, ħoloq tħassib serju fost residenti u awtoritajiet konċernati. Il-professur Alfred Vella jajt li jem bżon ħafna ktar sensittività fil-mod ta' kifet jieġi trattat id-Dried Sludge li jett johroċ mill-impjant f'ta' barkat. Għandikun uh, trasportat b'mezzi illi huma uh, siguri u li serħu ras kulħat illi memx ebda riskju għal-jom. Ġifiri, kem riskju reali u kem riskju illi um, huwa uh, inti jistaj kollok bezat minnu. Ġifiri, eh, uh, because it's a waste. Serqa minn ġojelerija fitri San Bastian fħal-ormi. Jirriżulta li l-ħallil jew ħallelin daħlu fil-ġojelerija minn ħanud Vojt illi hemm bib ma bib magħha. Aktarx li huma qabżu minn wara tal-ħanud Vojt illi qabel kien spiżerija, ir jaqilgħu xi knata minnu u jidħlu fil-ġojelerija. One news huwa infurmat li s-sit tal-ħanud sarja jaf bisser qalbira wara sinar fejn imbagħad imbdit l-investigazzjoni tal-Pulizija.